Kmieni ħafna filgħodu fit-28 ta' April, il-Kumitat Tazzjoni iltaqa' fiċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid. Iddeċieda li jagħti direttiva biex il-ħaddiema jibqgħu kollha fil-lokal tagħhom u jagħmlu dimostrazzjonijiet hemm u mhux imorru l-belt. Qabel ukoll illi kellu jsir sforz biex il-karozzi tal-linja ma jaħdmux. Matul il-lejl, gruppi ta' volontira minn jeddhom kienu ħarġu iqaċtu il-wires ta' rediffusion. Mas-sebħ beda jidher ċar li l-karozzi tal-linja kienu se joħolqu tensjoni kbira. Sa minn 5:30 ta' filgħodu fil-pjazza ta' Raħal Ġdid bdew jinġemgħu in-nies u jwadbu il-ġebel lejn karozzi li kienu se jibdew ix-xogħol. L-istess ħaġa kienet qed tiġri f'Bormla fejn dimostranti bdew itellgħu barrikati fil-mina li tagħti għal Bormla. L-istrajk kienet ikun suċċess kbir. Il-port u l-installazzjonijiet tal-Gvern Ingliż kienu tista' tgħid wieqfa. Il-ħwienet fil-belt u fil-ħawi oħra baqgħu magħluqa. L-uffiċċji tal-Gvern Malti baqgħu nofshom vojta. Sa 11 ta' filgħodu s-servizz tal-karozzi tal-linja kien waqaf kważi ma' Malta kollha. Il-Gvern kien stenna li se jsiru dimostrazzjonijiet kbar fil-belt u ma kienx ippreparat għal dimostrazzjonijiet mifruxa. Fil-pjazzett ewlenin kien hemm il-folol miġbura waqt li l-pulizija kienet imsakra l-belt fejn ma kienet jiġri kważi xejn. L-aktar inħawi fejn fihom deri li ma kienx hemm kontroll kienu Raħal Ġdid u Bormla. Għal-ħabta tal-10:30 il-pulizija bdiet tara kif se tidħol f'Raħal Ġdid. Il-vettura tat-tifi tan-nar daret mal-pjazza u bdiet issuq wara dimostranti fit-toroq ta' wara. Ftit wara, il-pulizija bdiet tavvanza fuq il-barrikati fil-bidu tat-tela ta' Raħal Ġdid. Id-dimostranti rritaljaw b'xita ta' ġebel. Il-pulizija kienu mamra ħafna ħjar mid-dimostranti u bdew jimbuttawhom lura. Il-komandos inżammu lura u l-pulizija tħallew immexxu l-ġlieda. Id-dimostranti kellhom jirtiraw lejn Raħal Ġdid li għall-ħabta ta' nofsinhar kienet qisha qed tiġi assedjata. Il-folla fil-pjazza ta' Raħal Ġdid baqgħet hemm matul il-jum. Bl-attakki għaddejja tal-pulizija, it-tensjoni kienet dejjem qed tikber. Għal-ħabta tas-satejn sar attakk minn gruppi irġiel fuq l-assa ta' Ħaltarxien illi kienet isservi wkoll lil Raħal Ġdid. L-assa ingħatat in-nar u nqerdet kważi għal kollox. Waqt li kienet isir l-attakk il-pulizija ta' ġol-assa ħarbu waqt li fuq il-pjazza ta' Ħaltarxien helikopter qatt idur bil-mod jirrapporta x'kien għaddej. Sa dan it-tant kienet inxterdet l-aħbar tal-ħruq tal-assa ta' Ħaltarxien. Il-folla miġbura fis-suq ta' Bormla semmet l-aħbar u fim minnhom kien hemm ċaqliqa għall-assa ta' Bormla. Grupp ta' rġiel attakka l-assa, illi fi ftit minuti ġiet meqruda u mogħtija n-nar. Qabel sar labex il-kelma kienet tiġġera ma' kullimkien illi kulħadd kellu jidħol lura f'daru qabel jaqadlam. B'dal mod kienet qed tittieħed prekawzjoni kontra xi attakk li setgħu jagħmlu l-Ingliżi fuq id-dimostranti fid-dlam. Id-direttiva ingħatat mill-Perit Mintoff li saħaq tista' tgħid ma' Malta kollha biex jiżgura ruħu li kienet qiegħda titwettaq għaliex minkejja l-firxa tal-protesta ma' Malta kollha fi-strajk nazzjonali ħadd ma weġġa serjament u ma kien hemm l-ebda mwiet. Bil-maqlub ta' x'kien ġara fis-7 ta' Ġunju tal-1919, id-dimostrazzjonijiet ta' protesta li għamlu l-ħaddiema Maltini din id-darba kienu maħsuba u organizzati b'mod li ma ħallewx li l-ħaddiema jispiċċaw jilqgħu il-balal f'sidierhom bla ebda protezzjoni. Xorta waħda iżda kienet ingħatat wirja mill-aktar qawwija ta' kemm kellu saħħa fil-pajjiż il-Moviment Malti tal-Ħelsien. Ma kullimkien kien hemm barrikati mtellajn biex iwaqfu l-karozzi tal-linja. Uffiċċji u ħwienet kienu baqgħu magħluqa. Għal-jum sħiħ il-moviment tal-ħaddiema kien igverna.
kif dejjem qal li jista' jagħmel mit-toroq u l-pjazzezz. Il-Gvern Ingliż femma l-ewwel l-isfida li kienet anqlet qudiemu u l-unika tweġiba tiegħu għaliha kienet li jniedi operazzjoni ta' terrur biex jintimida lil ħaddiema. Sa mill-għada tal-istrajk nazzjonali l-Pulizija bdiet tarresta lil dawk li ħadu sehem. Bdew jitresqu l-qorti akkużati li ħadu sehem fl-irvell li intimidaw lil ħaddiema oħra biex ma jħalluhomx jitlu għax-xogħol u li jattakkaw qases u karozzi tal-linja. Ġurnata minnhom kont id-dar u ġew surġent tal-Pulizija berba kont istabli tnejn minnhom nisa biex jarrestawni joħduni d-depo. M'hemmx għalfejn ngħid jiena protestajt ma rridx immur, imma naturalment illi wara biex ma nurix li jiena kelli mixiex naħbi u nibża mort id-depo fejn hemmhekk ħallewni għal sigħat sħaħ f'kamra u wara ħaduni l-ħabs fejn għamilt 12 ġurnata arrestata u f'dawn 12 ġurnata tallowni xi darbtejn l darbiet il-qorti u fejn ġejt akkużata illi jiena eddit il-xi ħaddiema. Mhux talli m'eddiċ il-ħaddiema, talli meta f'Ħażabbar quddiem l-asta tal-Pulizija kien hemm xi van xi ħaddiema u n-nies kienu rrabjati u bdew ċaqalquha, jiena nżilt mill-karozza u warrabt lin-nies u ħalli qedtilhom biex iħalluhom imorru għax-xogħol bil-kwiet. Il-Gvern ħareġ liġijiet ta' emerġenza fejn żied il-pieni għall-akkużi ta' reati li għandhom x'jaqsmu marvel. Ħareġ sejħa għal żieda fil-korp tal-Pulizija. Lejlet l-ewwel ta' Mejju iddikjara stat ta' emerġenza fil-pajjiż. Quddiem dawn il-miżuri kollha ta' repressjoni, il-Moviment Nazzjonali għal Ħelsien baqa' sod, avolja kellu wkoll problema biex iwassal il-messaġġ tiegħu minħabba li Rediffusion u l-gazzetti ta' Strickland kienu mimlija propaganda anti-laburista. L-għada tal-istrajk nazzjonali l-Arċisqof Gonzi ħareġ jikkundanna l-vjolenza. L-ewwel ta' Mejju tal-1958, il-Partit Laburista insista li ssir ċelebrazzjoni kbira fil-ground tal-Istadium tal-Gżira li fiha tkellem fost l-oħrajn il-Perit Mintoff. Mintoff qal li hemm bżonn nippreparaw għal dik il-ġurnata meta l-Ingliżi ma jkollhomx verament bżonn Malta. Aħna ma nobodu lil ħadd. Il-ġlieda tagħna hija biss kontra l-Gvern Ingliż u mhux kontra l-poplu tal-Ingilterra. Il-Perit Mintoff kiteb fil-5 ta' Mejju tal-1958. L-iskop tiegħi hu li nuri lil poplu Malti kemm għandna dejjem noqogħdu attenti biex inħarsu id-drittijiet tagħna. Matul 3 snin fil-ħakma, aħna qatt ma nqasna li niġġieldu sabiex inkunu nistgħu niggvernaw lilna nfusna mingħajr intħil tal-barrani u hekk se nkomplu nagħmlu fis-snin illi ġejjin. Jekk jirnexxilniex jew le jiddependi mis-sagrifiċċji li aħna lesti li nagħmlu. Iżda aħna żguri minn ħaġa waħda. Il-libertà qatt ma joffriwilek bli marfa. Il-libertà bil-ġlied trid tintrebaħ. Is-sija tal-prova waslet. Il-popolu Malti li fl-modi tant iġġieled battalji ta' ħaddieħor issa wasal biex juri lid-dinja jekk veru kibirx u sar nazzjon. Biex ikun irrispettat minn popli oħra, irid juri li hu lest biex il-battalja għad-drittijiet tiegħu jiġġielidha b'aktar qilda, b'sagrifiċċji akbar u b'rieda aktar soda milli fl-modi kien jiġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħulna wriedna u rrid uriedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta dina tiġi l-ewwel u qabel kollox.